Merħba, jiena Shannon u llum se nilaqgħakom ma' dudu żgħir jismu Dadu li dejjem joħroġ fi soluzzjoni għal problemi kollha li hu sħabu jiltaqgħu magħhom. Il-ktieb jismu Dadu l-invenzjoni meraviljuża. Kitba ta' Fiona Gallia Paċ b'distinji ta' Donald Camilleri. Orm, l-inventur ta' ħaldut, fl-aħħar irnexxielu joħloq l-invenzjoni li kien ilu joħloq fuq għal bosta snin. Fl-aħħar kien irnexxielu jivvinta makkinarju biex jgħin lid-dut imur minn posta l-ieħor f'inqas ħin. Invenzjoni bħal dik kien jixirqilha tnedija uffiċjali. Is-Sur Verme, is-Sindku tar-Raħal, ħasib jistieden lil kulħadd tal dan l-avveniment u kien ħassib ukoll li jġib il-banda flimkien ma' varjetà ikel bnin. L-invenzjoni meraviljuża poġġiet f'nofs il-pjazza tar-Raħal u ġiet mottija bliżar kbir biex tinkixef mis-Sindku wara kemmtejn tal-okkażjoni. Il-mument tal-kxif tal-invenzjoni fl-aħħar wasal. Kulħadd iġġebbed kemm seta' biex jara aħjar. Kulħadd kien kurjuż biex jara dik l-invenzjoni x'għamla kellha u kif kienet taħdem. Iżda kif tneħħal iż-żgħar, id-dud der kemm xejn iddiżappuntat. Insaban jubtu wara, qal xi ħadd. Minkejja dan, meta Orm rikeb fiha biex iħaddimha u rawa ttir ftit il fuq mill-art, kulħadd beqa' mbellaħ. Dak il-ħin, ħadd ma ta' każ id-daħna sewda li bdiet tirġa' mit-tubu ta' wara, jew l-istorbu li l-magna bdiet tagħmel biex ittir. Kull ma ħadd moħħu kif Orm kien irnexxielu imur satar fir-Raħal u jiġi lura fi ftit minuti biss. Orm intlaqa lura fil-pjazza fost ċabċib u għajjad kbir. Jien lest li nagħmlilkom waħda kull wieħed jekk tridu, offra Orm. Ma kienx hemm dudu li qalle, min għada mela nibda naħdem fuqhom, wieħed Orm. Allura, x'taħsbu li jagħmlu id-dud hekk kif kollha kemm huma kellhom fidhom din l-invenzjoni meraviljuża? Użawhom meta kellhom bżonn biss, jew forsi kif ġilli nagħmlu aħna wkoll abbużaw minnha. U x'beda jiġrilhom tortek? Għandi kurżità kbira jien. Ejja mmorru naqraw il-ktieb flimkien. Saħħa!